Il-kura tas-saħħa fil-komunità qed tkompli tissaħħaħ fosthom għal trattamenti mediċi ta' nies li kienu jew huma morda bil-kanċer. Zabbari li kien marid bil-kanċer stqarmana kif trattament sempliċi kien qed joħodlu wisħin battikata biex imur għalih l-isptar Mater Dei. Għaldaqstant il-miżura li l-Gvern ħa biex ċertu trattamenti jingħataw anki miċ-ċentri tas-saħħa għal pazjent Xavier Vella għamlet id-differenza kollha. Is-servizzjat aħjar minn Mater Dei għal-Bormla. Ġibir il-servizz ta' Bormla jattajab u għol, mux ħazin ta' Mater Dei, tajib. Ma li għax beres li għax fil-bicin, jattajab ħafna, frankajt ħafna f'parijiet. Vella li jrid imur biex jitnaddaflu il-Portaket, impjant tal-aċċess tad-demm il-vini li jiġi mdaħħal taħt il-ġilda fil-kaxxa tas-sider, spjega kif jinqeda miċ-ċentru tas-saħħa ta' Bormla. Il-Portaket liġi imnaħfa kull 15. Ġibili mmur il-Poliklinik ta' Bormla, neħrwejjeċ, insomma, l-medizjoni li kollok, u 5 minuti tkollessa minn kollox, nżuħlalla. It-tindif tal-Portaket bħalissa tisir fiċ-ċentri tas-saħħa ta' Bormla u Birkirkara u fir-Rabat dan is-servizz se jibda fi ftit tal-ġimgħat oħra. In-numru ta' manutenzjoni ta' Portakets fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Bormla fl-ewwel 3 xhur tas-sena kien ta' 43. Filwaqt li f'Birkirkara in-numru jitla' l ftit iżjed minn 300. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Chris Fearn saħaq fuq l-importanza tal-kura fil-komunità li ttaffi wkoll mill-iskariċċ u tbatija li pazjenti kollu jgħaddi minnha. Intant dawk li għadhom qed jirċievu trattament tal-kanċer, it-tindif tal-Portaket li jkollhom impjantat f'ġisimhom jibqa' jsir fl-isptar tal-onkoloġija anke minħabba li jista' jkun hemm tibdil fit-trattament li jirċievu.